F'dil katakezi jesisti sena laq dawn l-4 katekezijiet illi tajt dan l-aħħar illi jgħinuna biex noħorġu mill-gidba u ngħixu fil-verità. It-tema tagħhom kienet il-verità teħliskom. Kelma li jagħtina Ġesu fil-Vanġelu skont San Ġwan kapitlu 8 vers 32. Illum eżistijej ħammur billi nippreżentalkom 10 tappi fi proċess allura sabiex aħna nkunu nistu ninħelsu mill-gidba tax-xitan fil-ħajja tagħna. Rajna diġà fit-tul anke serje ta' gideb li aħna nistu nemnu, rajna xitan kif ingannana, etc. Illum ħanaraw mixja f'għaxar tappi li tgħinna biex aħna nagħmlu passaġġ mill-gidba għall-verità. L-ewwel ħaġa sistij għandna bżonn nitolbu lill-Ispirtu Santu biex jikxeb fina il-gideb ta' Satana. Ir-raġuni hija eżistijej illi jekk int qed tgħix f'gidba ħafna drabi int ma tindunax. Issa Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mattew kapitlu 12 vers 28 jurina biċ-ċar illi huwa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu illi Ġesu jiġġieled ix-xitan jikxfu jkeċċih. Ġesu jgħidlek, iżda jekk jien qiegħed inkeċċi xjatem bl-Ispirtu ta' Alla, dan ifisser li waslet ilkom is-saltna ta' Alla u l-Ispirtu Santu li bih Alla jkeċċi x-xitan. Mela għandna bżonn nitolbu l-Ispirtu Santu ħalli jarbel il-qalb tagħna, il-moħħ tagħna u jikxef jekk hemm xi ingann tax-xitan f'ħajjitna. L-Ispirtu ta' Alla jarbinna li Alla jafna fil-fond ta' qalbna, jaf minn ġewwa lura jaf jekk hemm xi gidba. Jurijinna Salm 139 meta vers 23 sa 24 is-salmista jitlob arbinni u Alla u wara f'qalbi. Iflini u kun af sibijieti. Ara nixmiexi fi triq ħażina u mexxini fi triq ta' dejjem. Kerġa' simawa arbinni u Alla wara f'qalbi. Iflini u kun af sibijieti. Ara inixmiexi fi triq ħażina u mexxini fi triq ta' dejjem. Mela l-ewwel pass huwa proprju li nitolbu mela l-Ispirtu Santu jikxef kull gideb, kull erq li aħna jista' jkun li nkunu fih. Nerġa' ngħid, aħna mhux bil-forsi nkunu nafu. Issa l-Ispirtu Santu jikxef il-gidba eżistijej b'diversi modi, bil-qawwa tal-kelma, b'xi talima li tisma', b'xi pritka, b'xi osservazzjoni li għamillek xi ħadd, kelma li jagħtik il-konfessur, id-direttur spiritwali. Importanti nirrealizzaw u nifhmu maħbubin tiegħi illi l-Ispirtu Santu meta aħna nitolbuh jisma'na ma kapaċi jweġibna b'modi differenti. It-tieni pass mela li rridu nagħmlu mbagħad hija illi narfu il-gidba bħala gidba u naraw kif din il-gidba daħlet f'moħħna. San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 4 vers 1 jgħidilna eżis mhux il-kull xorta ta' spirti għandkom temnu. L-ispirti stħarġuhom biex taraw ikunu ġejjin minn Alla għax kienu ħafna l-profeti foloz li ħarġu fid-dinja. Mela eżistijej dak li hu ħażin, dak li hija gidba, jekk il-mulej jurini li ħaġa hija gidba, irrid nirrikonoxxiha bħala gidba, mhux nibqa' ntellaw inniżel ngħid imma forsi din tajba. Le! Dak li hija gidba titteqfilha. Titrealizza li hija gidba, mhix minn Alla. Issa importanti ħafna naraw din il-gidba kif daħlet f'moħħok. Liema profeta fals biex nuża l-lingwaġġ ta' San Ġwan. Daħħal lilek f'moħħok. Importanti li aħna eżistijej nimxu pass ma' nfusna u ngħid imma dil-gidba kif daħlet f'moħħi. Pereżempju, nassumu tirrealizza il-mulej jurik b'xi mod illi int qed temmen gidba illi int m'intix tajjeb, li int ma jirnexxielekx, li kull ma tagħmel int huwa kollu ħażin, li ħadd ieħor aħjar minnek. Nassumu inti temmen din il-gidba. Ja gidba. Tittejt issa din gidba. Imma tittejt ukoll dil-gidba kif daħlet f'moħħi. Kif daħlet għalli tiedi xi teacher l-iskola,
Għallit li ommi, għalli li missieri, għalli li uħuti, għalli li l-ħbib, għax ġejt bulid. Kif daħlet din il-gidba fil-moħħ tiegħi? Irrid nara kif daħlet. It-tielet tappa, it-tielet pass li rridu nagħmlu hija illi inti taħfer lil dawk li daħlulek il-gideb f'moħħok. Importanti eżisti. Iva, xi drabija ibsa għax tirrealizza li forsi n-nies li daħlulek il-gideb f'moħħok huma nies importanti għalik. Fejna fin, jekk inti d-dar dejjem smajt, int mhux ħadd irnexxi ħutek aħjar minnek kum bħalhom u din wasletek biex dejjem taħseb li inti second class. U tirrealizza din il-weġa daħlet minn ommi minn missieri minn xi ħadd li kien għal-qalbi. Allura issa huwa mument it-tielet pass li inti taħfer mela l-ewwel titlob l-Ispirtu Santu jikxef il-gideb. It-tieni huwa li l-gideb taċċettaħ bħala gideb u tara kif daħal f'moħħok. It-tielet huwa illi taħfer il-dawk illi daħlu dan il-gideb fil-moħħ tiegħek. San Pawl fl-ittra tiegħu il-Kolossin kapitlu 3 vers 13 jgħidilna stabru b'xulxin u jekk xi ħadd minnkom ikollu xi jgħid ma' ħadd ieħor aħfru lil xulxin bħalma l-mulej ħafer lilkom hekk għamlu intom ukoll. Min ġelek temmen xi gideb għandek bżonn taħferlu. Xi drabi eżistej ċerti gideb jistgħu jidħol u jkollna bżonn naħfru fejn naf jien anke saċerdoti illi jkunu spjegawlek il-kelma talla b'mod mhux tajjeb. Illi jkunu daħlulek huma stess gidba f'moħħok, dubju f'moħħok. Anke hemmhekk għandna bżonn naħfru. Eżistej. Jekk ikun saċerdot li daħħallek il-gideb. U dan jista' jiġri eżistej meta aħna flok nipritkaw il-verità, nipritkaw id-dubji. Indaħlu d-dubji aħna stess saċerdoti fl-imħuħ tan-nies. Xi drabi hemm bżonn min jaħfer lis-saċerdoti jekk jinduna li kien saċerdot li daħħallek il-gidba f'moħħok. Ir-raba' tappa, raba' stage eżisti, raba' pass f'din il-mixja biex tinħeles mill-gideb, biex tfiq mill-gideb. Huwa li mhux biss li titlob maħfra u taħfer lil min gidiblek, imma issa li inti taħfer lilek innifsek u titlob il-Ġesu jaħfirlek talli int emmint il-gideb. Eżistijaj, forsi xi drabi tgħid imma jiena kont vittma ta' din is-sitwazzjoni, jiena blajta dik il-gidba. Iva, però xorta waħda. Itlob il-mulejjetek il-maghfra tiegħu. Għax forsi inti stajt għamilt ħiltek biex dik il-gidba ma temminix. Inti forsi stajt fittixt il-verità qabel. Forsi l-kuxjenza bdiet tgħidlek li dina insomma din ma ddoqx din hija gidba, imma ħassejtek komdu temmen il-gideb ħalli tibqa' kif int. Aħna eżistijaj il-kelma talla tgħidilna fi ktieb tal-Proverbi kapitlu 28 vers 13. Min jaħbiti ħtijietu ma jiksibx ġid, imma min jistqarrom u jaqtaħħom jaqla l-ħniena. Min jaħbi ħtijietu ma jiksibx ġid, imma min jistqarrom u jaqtaħħom jaqla l-ħniena. Meta aħna nistqarru anka dan in-nuqqas tagħna, aħna naqilu l-ħniena ta' Alla. Ħalli bekk aħna nistgħu anka nerġu nadottaw il-mentalità ta' Ġesu biex inkissru l-gideb. San Pawl it-tieni ittra tiegħu il-Korintin kapitlu 10 minn vers 4 sa 5 jgħidilna l-armi tagħna l-ġlied mhumiex tad-dinja iżda għandhom il-qawwa ta' Alla biex iġarfu l-fortizzi. Aħna inwaqqgħu kull raġunament u kull gburija li tqum kontra l-għarfien ta' Alla u njassru kull ħsieb għall-ubbidjenza ta' Kristu. Meta inti titlob maħfra l-mulej tal-li jemmint il-gideb, inti qed tieħu s-salarmi tal-ġlied kontra l-gideb li huma armi spiritwali illi jġarfu l-fortizzi tal-gideb li waqqgħu, tnikwota San Pawl, kull raġunament, kull gburija li tqum kontra Alla u njassru l-ħsieb għall-ubbidjenza lejn Ġesu.
Il-ħames pass f'din il-missja eżistijaj hija li aħna irridu niċħdu il-gidba. Mhux biss mela għedna rridu narfu li hija gidba, naraw kif daħlet f'moħħna, naħfru l-min daħħalinna, nitolbu l-maħfar mulej tal-li aħna ċettajnija, imissa l-gidba rrid niċħada. Il-ktib tal-profeta Iżajja, chapter 54, verse 17, jgħid kull il-sin li jħaqqaq kontrik toħorġu bħati. Il-gidba l-sin, il-gidba li jħaqqaq kontrik li joħodha kontra tiegħek bil-gideb, uħorġu bħati, tittiċħdu, titturija il-gidba li hija gidba. Issa din hija importanti ħafna, aħna fil-mamudija niċħdu lid-dnub, niċħdu lid-dinja, niċħdu lix-xitan, niċħdu l-missier il-gideb. Irrid ikollok mument meta int miegħek innifsek waħdek fit-talb, bil-miktub, bil-fom, bil-qalb, kif trid int. Imma tgħid Ġesu f'ismek jiena niċħat il-gidba illi jien min tajjeb għal xejn. F'ismek Ġesu jiena niċħat il-gidba li jien m'hemmx għalfejn nitbiddel basta inti tħobbni. Ġesu f'ismek jiena niċħat il-gidba li jien m'hemmx għalfejn erran saċerdot imma nista' nitlob maħfra l-Alla waħdi. Ġesu f'ismek jiena niċħat il-gidba li inti li nsejtni. Jiena niċħat dan il-gideb. Irid ikun il-moment meta inti tikkonfronta il-gidba. Ma tistax tilab magħha, tittaqta fil-laħam il-ħaj. U wieħed mill-modi ċari kif inti taqta fil-laħam il-ħaj huwa billi tiċħat il-gidba. Ftakru nikkwota mill-ġdid il-Iżajja 54:17. Kull il-sin li jħaqqaq kontrik toħorġu bħati. Dak kien il-ħames mument fit-tappa tagħna, ħames mument fil-mixja tagħna biex infiqu mill-gidba u ninħelsu bil-verità. Is-sitt mument eżistijaj. Is-sitt tappa sa dawna biex bil-forsi ġu waħda wara l-oħra ta' tafux. Imma din hija dinamika, daw l-elementi li dukunu preżenti b'mod jew ieħor sabiex aħna nfiqu mill-gideb u ngħixu fil-verità. Is-sitt mument huwa illi itlob il-Ġesu maħfra għad-dnubiet li għamilt għax ammintu mxejt fuq il-gidba. Ġifieri aħna jista' jkun eżistijaj illi għaliex hemm minna ċerta gideb fil-ħajja tagħna, aħna wettaqna anke dnub. Jekk jien ammint li jien min tajjeb għal xejn pereżempju, gidba. Jien jista' jkun li għamil dnub ta' ommissjoni, ġifieri xi ħaġa tajba li kelli nagħmel li ma għamiltix, illi ma nużax id-donni tiegħi. Li ma nfaħħarx il-Alla tajjeb li hemm fina. Aħna għandna ħafna nuqqasijiet mhux tal-ħażel li nagħmlu ma tat-tajb li ma nagħmlux, li ftit minna maħniex konxi tagħhom. Anzi ħafna minna maħniex konxi tagħhom. Ma nirrealizzawx anke fl-eżami tal-kuxjenza tagħna. Jista' jkun eżisti illi aħna iva għaliex hemm minna l-gideb għamilna affarijiet li mhumiex f'posthom jew it-tajjeb li kellna nagħmlu ma minniex. Għax imxejna fuq il-gidba u hemmhekk iridu issa li ċħatta l-gidba issa jnejk tistgħu jkunu miftuħin iktar, allura tibda tara issa x'kienu l-konsegwenzi tal-gidba. Allura dawk li kienu konsegwenzi negattivi jiena rrid nindem. Mhux qisu ma ġara xejn, nindem quddiem Alla, nitolbu jagħtini l-maħfra tiegħu. Ma nagħtawx qalbna l-ewwel Ittra ta' San Ġwan, kapitlu 1 vers 9 jgħidilna jekk nistqarru dnubietna u fidilu ġust, hekk li jaħfrilna dnubietna u jnaddafna minn kull ħażen. Din hija l-kelma ta' Alla. Is-seba' mument fil-mixja ta' fejqan mill-gideb għall-verità hija illi tibdel il-gidba issa bil-verità tal-kelma ta' Alla. Trid tissostitwixxi l-gidba bil-verità tal-kelma, ma tistax tibqa' f'moħħok temmen il-gidba, dik il-gidba issa tibdilha bil-verità. Ftakru x'għedtilkom fil-katekeżijiet ta' qabel. L-ewwel tiġi l-verità u x-xitan jibdlilna l-verità b'gidba. Issa aħna rridu nagħmlu bil-maqlub, il-gidba rridu nibdluha bil-verità. Jekk aħna qegħdin inġeddu l-fema ta' moħħna, il-moħħ tagħna li tjaddi mill-moħħ li jgħix fil-gideb, li jemmen il-gideb li jisma' l-gideb, għal moħħ li jgħix fil-verità, jisma' l-verità, jħobb il-verità. San Pawl fl-Ittra tiegħu l-Efesin kapitlu 4, vers 22 sa vers 24 jgħidilna hekk.
Għandkom twarbu l-ħajja tagħkom ta' qabel u tinżaw il-bniedem il-qadim imħassar bix-xewqat tal-pjaċiri qarrieqa. U li għandkom tiġġeddu b'tibdila spiritwali, tibdila spiritwali tal-fema tagħkom. Mela rrid nibdilha issa. U tilbsu l-bniedem il-ġdid maħluq skont Alla fil-ġustizzja u l-qdussija tas-sew. Mela issa inti dik il-gidba tibdilha bil-verità tal-kelma tal-Alla. San Pawl fl-ittra tiegħu l-Filippin kapitlu 4 vers 8 jidinnek. Mil-bqija ħuti f'dan għandkom taħsbu, ara il-mentalità tagħna, l-moħħ tagħna, l-ħsibiet tagħna, f'kull ma hu vera, mela issa mhux tibqa' taħseb fil-gideb. Jekk irrealizzajt li dik kienet gidba u ċħatta, ixini, ftakru minna lista twila ta' gideb mhux ħan ripeti, issa tibqax taqtgħu fuqha, issa ħseb f'kull ma hu vera. F'kull ma hu xieraq, f'kull ma hu ġust, f'kull ma hu safi, f'kull ma jiġbed l-imħabba, f'kull ma jistħoqlu l-ġieħ, f'kull ma hu virtu, f'kull ma ħaqqu t-tifħir, f'dan kollu aħsbu. Ma issa ma tistax tibqa' taħseb fil-gideb, tittaħseb fil-verità tal-kelma ta' Alla. Il-verità tal-kelma ta' Alla, San Pawl fl-ittra tiegħu l-Efesin kapitlu 6 vrus 11, 14 u 17, Efesin 6, 11, 14 u 17, jidinna ilbsu l-armatura ta' Alla biex tkunu tifilħu tifqu għat-nazzis tax-xitan. Dak vers 11. Issa parti minn dell-armatura xini? Vers 14. Ħażmu ġembejkom bil-verità. U vers 17. Aqbdu x-xabla tal-ispirtu li hija l-kelma ta' Alla. Mela aħna sistijaj il-gideb irridu niġġildulu dan it-tnassis tax-xitan dan il-gideb bil-verità u l-verità tal-kelma ta' Alla. Ma dan ifisser eżistijaj li aħna għandna bżonn ikollna relazzjoni kbira mal-kelma ta' Alla, relazzjoni ħajja mal-kelma ta' Alla. Il-verità fejn ħan nisimgħuha eżistijaj ħadd ma jieħu għaliha maħna sfortunatament uħud minna l-insara. Anka bħala insara kattoliċi aħna għażenin fejn tidħol il-kelma ta' Alla. Insibuha bitqila mens biex ikonna bibja d-dar u jekk għandna waħda niftħuha u nibdew naqrawha. Mit-telf skuża ngħidu għax ma nifhimiex għax tqila, Ibda mill-Vanġeli li mhumiex daqshekk tqal biex tifhimhom fil-verità. Itlob l-Ispirtu Santu jtik id-dawl. Il-kelma tal-Alla eżistijaj biex jitejna noħorġu mill-gideb għax inkella nibqgħu nisimgħu l-gideb, jekk ma nisimgħux il-kelma tal-Alla gideb nisimgħu. Aħna ngħixu f'soċjetà fejn l-importanti mhix il-verità ma l-opinjoni. Kulħadd jaħsibha kif irid. Kif iħoss u kif jaqbillu. U x'naħseb jien li hu importanti. U kulħadd jgħid li għandu dritt għall-opinjoni u li esprimi l-opinjoni. Aħna għandna dritt ukoll għall-verità u biex nesprimu l-verità. Imma l-verità tkun tafa ma tiġix mill-ajru. Mela l-ewwel ħaġa kun naf il-kelma ta' Alla. Ma tistax tiġġieled il-ġlieda tal-gideb jekk int ma tafx il-kelma ta' Alla. Ġesu f'San Mattew kapitlu 22 vers 29 jgħid kemm sejrin żball għax la tafu l-iskrittura u lanqas il-qawwa ta' Alla. Maħbubin tiegħi aħna lek niżbaljaw għax la nafu l-iskrittura u lanqas il-qawwa ta' Alla. Kolossin San Pawl f'din littra kapitlu 3 vers 16 jgħid vers 16 ħalli l-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom. Sħiħa il-kelma ta' Ġesu rridu nafuha b'mod sħiħ. Mux nafu biċċiet, mux nafu dawk liktar li joġbuna, mux nafu s-siltiet liktar li joddu għalina xjaqblinna, jew għax nħossuna komdi ma' Ġesu f'dawk il-kelmiet. Il-kelma ta' Kristu sħiħa jidinna San Pawl tittammar fina, mela għanti tkun taf il-kelma biex il-gidba tibdila issa bil-verità tkun taf il-kelma. Tu trid tipproteġi il-kelma li inti tisma', il-kelma tal-Alla ġewwa fik. Ġesu fil-parabola tal-bidwi li joħroġ jiżra żerrija li għal-kelma, f'Mattew kapitlu 13 vers 17 jgħidilna kull min jisma' l-kelma tas-saltna u ma jifhimix, jersaq il-ħażin jisraqlu dak li jkun inżera f'qalbu. Dan huwa dak li nżera fil-modija. Mela il-kelma tal-Alla inti tipproteġiha għax ix-xitan l-asfur ġej jisraqilek. U skont Ġesu tipproteġiha billi tifhimha. Billi tifhimha. Mela ibda billi taqra, itlob l-Ispirtu Santu jtik id-dawlu l-femek u ħalli l-Knisja tfemek il-kelma. Dan hu l-iskop tal-omilija fil-qudies. Imma kemm bżonn irridu naqraw affarijiet kummentarji li jgħinuna
biex aħna nifmu din il-kelma. Insibu min jista' jispjegajna, immorru Bible study groups, gruppi ta' lezzjoni divina fej il-kelma aħna nistgħu nifmuha. Mela jridu nipproteġuha billi nifmuha. It-tielet li nsuġġerilkom li l-kelma tiftakruha bl-amment. Mu speċjali jekk taf inti li hemm ċerta gideb, pereżempju Alla nesini. Aħħar darba tilkom il-verità l-kelma tal-Alla Eżajja 49 jgħid jien ma ninsik qatt. Jekk hemm bżonn dik il-kelma tallima bl-amment biex fil-mument li tiġi l-gidba f'moħħok int tiġġieled biha. Imma tkun tafa bl-amment din il-kelma. Eżisti ma aħna għandna qas mentali fl-affarijiet ta' Alla, las tar-ruħ, las spiritwali. Xi password tal-mobile ma tinsijiex. Xi password ta' email ma tinsijiex. Il-password tal-Facebook ma tinsijiex. Il-password tal-Skype ma tinsijiex. U jekk taħseb li tinsija tiktibha x'imkien. Il-mobile tiegħek ma tinsiex. U jekk taħseb li tinsieħ tikdbu fejn tista' jkollok aċċess għalih mill-ewwel. Għaliex l-affarijiet tal-mulej ma nagħmlux hekk? Ejjew niftakruhom, nikdbuhom, nagħmlu l-Bibja highlighted, inwaħħluhom mal-friġġ, impoġġuhom screen saver, impoġġuhom fil-mobile tagħna, poġġihom dej is-sodda tiegħek ma nafx fejn fil-karozza. ċerta kliem tal-Bibja li għandek bżonn, ħalli tkun quddiemek biex ma tinsijiex. Għandna bżonn. L-Ispirtu Santu se jgħinek tiftakar il-kelma. San Ġwan, kapitlu 14, vers 26, Ġesu jgħidilna imma d-difensur l-Ispirtu Santu li l-missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. L-Ispirtu Santu għal memorja tagħna. Itolbuh. Ir-raba ħaġa li rridu nagħmlu bil-kelma biex niġġieldu biha kontra l-gideb hija li nimmeditawha, jiġifieri nibqgħu naħsbu fuqha. Tkun f'moħħna imma mhux hemmhekk biss imma naħseb fuqha. Proverbi kapitlu 7 vers 1 jgħidilna ibni ħares klimi u żomm ġo fik il-kmandamenti tiegħi hekk din il-kelma li żomma fik taħseb fuqha bejnek u bejn ruħek kif kienet Marija timmedita fuq il-kelma. Imbagħad il-ħames ħaġa bil-kelma aħna rridu nużaw il-kelma. It-tinitra ta' San Pawlu l-Timotju, kapitlu 13 minn 16-17 jgħidilna l-iskrittura kollha hija mnebħa minn Alla u tiswa biex wieħed jgħallem iċanfar u jiddeb u jrawwen fis-sewwa biex hekk il-bniedem tal-Alla jkun perfett imħejja l kull ħidma tajba. Il-kelma trid tuża ħalli tibnik, poġġik fil-verità, tiġġieled biha x-xitan kif għamel Ġesu fid-deżert. Eżisti. It-tmien ħaġa li nagħmlu fil-proċess ta' fejqan mill-gideb, nitolbu l-Ġesu jfejjaqna mill-weġat emozjonali li jista' jkollna x'hemmilna l-gideb. Ġesu huwa dak li jfejjaq. Luqa 4 kapitlu 18-19 jgħidilna l-Ispirtu tal-mulej fuq ix ikkonsagrani biex inħabbar il-ħelsien li mjasrin, inwassal b'xara tajba l-fqajrin u d-dawl mill-ġdid il-lomja u nrott il-ħelsien il-maħqurin u nxandar sena tal-grazzja tal-mulej. Inti meta tkun hemmint il-gideb, inti tweġġa' u għandek bżonn fejqan mill-weġat li ġew f'ħajtek minħabba il-gideb. Id-disa moment fil-proċess ta' fejqan, imxi fl-identità ġdida tiegħek issa. Kolossin kapitlu 2 minn vers 6-7 San Pawli jgħidilna, intom il-qajtu lil Ġesu Kristu l-mulej ejxu mela ma' qudiem miegħu. Niżlu waruqkom fih u ibnu l-ħajja tagħkom fuqu. Issaħħu fil-fidi kif tallimtu u mtlow bi gratitudni. Intom li l-qajtu l-mulej ejxu ma' qudiem miegħu. Issa inti li eċċettajt il-Ġesu bħala l-verità f'ħajtek, mhux aktar il-gideb, issa aġixxi minn dik il-verità. Jekk inti issa ċħadt il-gidba li inti m'intix tajjeb għal xejn u qed temmen il-verità li Alla jħares lejk u jgħid inti tajjeb, issa ejx minn dik il-verità mill-identità ġdida tiegħek u bda ħaddem id-donu li Alla tak. Skopri mużhom. Mela mhux importanti li tiċħat il-gideb imma sta li tgħix il-verità. U l-aħħar ħaġa l-aħħar tappa fejqan sħiħ mill-gidba għall-verità li naqsmu l-esperjenza ta' kif Ġesu ħelisna mal-oħrajn. Għax l-oħrajn ukoll għandhom bżonn jinħelsu minn xi gidbaħ fil-ħajja tagħhom u inti trid tkun xuta dan. Kif jiġri dak iż-żagħżugħ li kien maħkum mix-xitan u Ġesu ħelsu. San Mark chapter 5 minn vers 18 sa 20 jgħidilnek. Kif kien tila fuq id-dajsa dak li qabel kien maħkum mix-xitan beda jitolbu ħafna biex iħallih jibqa' miegħu. Iżdu ma ħallihx qallu mur inġabar id-dar ma' niesek
u jgħidilhom kull ma għamel miegħek il-mulejju kif ħenna lik. Dak telaq u beda jxandar fid-Dekapoli kemm kien għamel miegħu Ġesu u kulħadd staġeb. Intu wkoll meta tagħmel dan il-proċess titmur u twassal dak li Ġesu għamel miegħek kif ħelsek mill-gideb u poġġik fil-verità. Jalla maħbubin tiegħi, verament naraw il-gideb li aħna qegħdin ngħixu u nħallu l-verità ta' Ġesu teħlisna. Ġesu irid ifejjaqna mill-gideb u jagħtina il-verità, il-libertà sħiħa.